Vartna flimkien ulej, kelbtek imqazza, fal-gwadalina għad, bil-ġisem tibnek għaj. Fejnem l-imħabba, fejnem milaqda, tamarin tulej, Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Poplu li Alla kiseb xandru l-glorja ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Alleluja. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġi u l-qaddisin kollha u lilkom ħut li titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu til-Quddisja b'suffraġġju tal-mejtin Klement u Nikolina Bajada. O Alla ta' dejjem tista' kollox, inti ġeddidna bil-mamudija mqazza, għamli l-misteru tal-għid dejjem iseħħ fina sabiex taħt il-ħarsin u bil-għajnuna tiegħek nagħmlu ħafna frott u nidħlu fil-għena tal-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli, is-sibta wara tista' tgħid il-belt Antjokja kollha inġabret biex tisma' il-kelma tal-mulej. Il-lut meta raw il-folol intlew blejra u bdew imiru lil Pawlu u jidowlu. Imma Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu: hekk immeħtieġ li l-kelma t'Alla titħabbar lilkom l-ewwel billi intom qegħdin twarbuha u jidrilkom li ma tistħokkilkomx il-ħajja ta' dejjem. Aħna se nduru fuq il-pagani għax hekk ordnanna il-mulej. Jien għamiltek dawl tal-ġnus biex twassal is-salvazzjoni satru fl-art. Il-pagani meta semgħu dan bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-mulej u daw kollha li kienu magħżula għal ħajja ta' dejjem emnu. Hekk il-kelma tal-mulej beqgħet tixteret mal-art kollha. Imma l-lut xewxu n-nisa twajba u magħrufa u wkoll il-kbarat tal-belt u qajmu persekuzzjoni kontra Pawlu u Barnaba u keċċewhom il-barra minn arthom. Huma farfru għal fuqhom it-trapp minn riġlejhom u marru Ikonju. Iżda d-disċipli intlew bil-ferħ u bl-Ispirtu s-Santu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien l-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu l-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb.
ġibitlu ir-rebħa il-lemenija tiegħu u d-dreħ imqaddes tiegħu. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, f'għajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ il-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Jekk ġobkom inkom bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dixxipri tiegħi, jgħid il-mulej, u tarfu l-verità. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Arm l-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu għal id-dixxipli tiegħu: kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa l-qoddim tarfuh, anzi diġà rajtuh. Qallu Filippu: mulej, urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. U Ġesu wieġbu: inni daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix? Min ra lili ra lill-missier, kif tgħidli urina l-missier? Ma temminx li jiena fil-missier u l-missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn rajja, iżda l-missier li jammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni, jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija huwa wkoll qatt jagħmel opri li qiegħed nagħmel jien u akbar minn dawn qatt jagħmel, għax insejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha biex il-missier ikun igglorifikat permezz ta' ibnu. Iva, jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi, jien nagħmilha. Il-kelma tal-mulej. Eżis li tkun ma' Ġesu hija xi ħaġa li tirrepeti ruħha f'dan il-Vanġelu skont San Ġwan li għadha kif rajna. U d-dixxipolati ġifieri il-mixja tagħna wara Ġesu tissarraf filli nitalmu kif nibqgħu ngħixu ma' quddiem ma' Ġesu. U allura dan huwa il-ferħ veru li tibqa' ma' Ġesu u li titgħallem tgħix fil-preżenza tiegħu. U allura dan il-ferħ diġà idew ilna mill-ferħ tal-wedjiet ta' Ġesu marbutin mal-ħajja ta' dejjem. U dan ifisser illi f'ħajjitna aħna l-koll għandna għażliet x'nagħmlu. Issa l-għażla li ngħixu ma' quddiem ma' Ġesu hija importanti. Illa għaliex jekk aħna ma ngħixux ma' Ġesu ifisser li aħna mifrudin minnu għall-aħħar isqatt. U allura importanti l-għażla tagħna hija li ngħixu ma' quddiem ma' Ġesu. Imbagħad Ġesu għandu sentenza sabiħa oħra li rajna fil-Vanġelu: min jemmen fija huwa wkoll qed jagħmel opri li qiegħed nagħmel jien u akbar minn dawn qed jagħmel. Jiġifieri l-Evanġelju skont San Ġwan inkiteb propju għalhekk biex ikompli jenna nemmnu f'Ġesu bħala il-Messija li bentalla li ġie fid-dinja. Issa minn episodju għal ieħor l-Evanġelista jmexxina permezz ta' tanġrajiet li fihom niltaqgħu ma' personaġġi differenti
li fid-dialogu tagħhom ma' Ġesu juruna jekk nemnux jew le fil-persuna ta' Ġesu. Issa li temmen f'Ġesu jfisser li titgħallem tafdaħ għax jekk ma tafdaħx sinjal li m'għandekx fidi fih. Dik l-ewwel ħaġa importanti li l-mulej Ġesu irrid nafdaħ. Jiġifieri li titgħallem taraf li ħajtek tistrieħ fuq il-qawwa tiegħu mhux fuq il-qawwa tal-bniedem. U allura din hija t-talba li nagħmlu lil Ġesu dalgħodu. Mulej Ġesu, għenni fin-nuqqas ta' ħila tiegħi biex nitgħallem nafdak aktar. Bil-wieqfa. Nitolbu ħuti Jeżis sabiex nibqgħu fidili mal-kelma ta' Kristu, ħalli nkunu tassew dixxipli tiegħu u narfu l-verità aħna u ngħidu mulej xerret fuqna islim u l-ferħ tiegħek. Mulej xerret fuqna il-ferħ u islim tiegħek. Għar-reliġjużi biex jgħixu b'fedeltà is-sejħa tal-vokazzjoni tagħhom bħala persuni ikkonsagrati nitolbu mulej xerret fuqna islim u l-ferħ tiegħek. Għal poplu ta' Iżrael li lilu saru il-wedijiet tal-patt il-qadim biex jasal għal arfin tal-verità tal-Evanġelju nitolbu mulej xerret fuqna islim u l-ferħ tiegħek. Għaż-żgħażagħ biex f'dinja ta' aljenazzjoni idawru l-ħarsa tagħhom fuq Ġesu li jagħti valur il-ħajjithom u jixħed dawl fuq id-dubji dwar il-ġejjieni nitolbu mulej xerret fuqna islim u l-ferħ tiegħek. Għalina biex nitalmu nitolbu fi qbil sħiħ mar-rieda tiegħek u bekk nakalgħu id-don tal-Ispirtu fl-isem tal-mulej Ġesu li mgħallem tat-talb nitolbu mulej xerret fuqna islim il-ferħ tiegħek. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. U Alla Missier, urina l-glorja tiegħek li tiddi f'wiċċ Kristu, ħalli nemnu fl-isem qaddis tiegħu li fih insibu l-veru ġid u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit. Ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej. U għamil jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li edna fuq għaddafna bil-nobtija jinaħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawna id-doni u l-sakrifiċċju li aħna sir innofrulek. Għamel li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lil mulej Alla tagħna.
sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħa kbir nxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smirt l-art mimnija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerreta għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej kull irkopa temile kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Klement u Nikolas Bajada li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi u fl-erbieħ kollha li huma minsija minn nieshom.
daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minoħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek, kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix idħol tal-issaqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Tkun imbirek mulej għal dejjem.
Alla kbir mulejn tal-aloni Sultan Awi Tkunin birek mulej al dejjem U imbirek lisem għaddisnijek Alleluja, Alleluja Salvatur li fdejtna l-kol Int li tina ħajja u ta' maġnida Addis Awi tkun imbirek mulej għal dejjem U imbirek li sem għaddisnijek Alleluja, Alleluja Int mulej li tħobna l-kol ħares lejna bħarsa kollha ħnina kollok tjiba tkun imbirek mulej għal dejjem U imbirek li sem għaddisnijek Alleluja, Alleluja Infaħru lis-Santisma Trinità imbaxxu rasna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazie, Signor Allah, u safirna, Signor Allah. Nitolbu. Xerred dejjem mulej il-ħnina tiegħek fuq dawk li nsalvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex daw kollha li jinfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Fil-ħlewa ta' Mejju l-om tagħna Marija u kemm idoħlejju dak ismek sabiħ kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bittama li taħalbna jatik l-akbar ġih. Intlax għas-sema ix-xemx tal-ħolqien intlom ta' min ħalqek bikmim li kull żmien. Morru fil-paċi ta' Kristu.